Laqbadnija fuq il-Maġur Martin għasab nistan għatkelmu naqra fuq Joan Battistino. Jiena l-esperienza tiegħi ma' Joan Battistino li dak iż-żmien kienet mexxi l-yours. Kemm meta kontu raħal ġdid imbagħad kienet il-Baħrija. Baqgħati għalftit imbagħad kien hemm ieħor baqgħet iċċaqlet insejt fejn marret. Imma minkejja li magħkom kellha pjuttost pont tal-azzar. Iva. Sewwa kienet kien disciplinata. Kienet naħseb aktar id-disciplina, mhux id-diplix. Kienet aktar stretta mill-Maġur, jiġifieri kienet. No nonsense, kienet no nonsense woman. Jiġifieri fim. Għalkemm meta tara inti tara. Kind ħafna fis-sens. Kind u hi magħmula appetita żbieġna. Però meta konna mbagħad nitkellmu privatament fuq in-nies li jiena kont qed naħdem magħhom, fuq il-priġunier li kont qed naħdem magħhom, kellha empatija kbira. U kienet tkun taf eżatt minn xi jkunu għaddejjin ċertu wħud dawk li kont naħdem magħhom jien. U minkejja li kont nara, pereżempju, il-priġunier minnhom tkun vera severa miegħu, meta kienet titkellem miegħi dwar dak il-priġunier kienet tispjega li għalfejn kellha bżonn konxjemu. Veri kienet kienet tħossa kważi ta' hom. Ovvjament. U aħna konna narawha bħala hom, jiġifieri nice straight and forward. Straight and plain, jiġifieri, meta akkal Maġur Martin għalina kien sar missier. Nimmaġna. Qed tifhimni u ġewwen kienet saret l-hom. U intom kontu naħseb kontu neqsin ħafna mid-disciplina. Iva. U naħseb li għarfet dak in-nuqqas. U għalet speċali ruol tiegħi hawnhekk, jekk jiena vera li tintejjibhom daw iż-żgħażagħ, ovvjament ma tejbitx il-kulħadd imma xi wħud jiena naf li tejbit. Se jkolli nkun id-dixxiplinata kemm jista' jkun għax din hija r-riżorsa li hija vera nieqsa fil-ħajja ta' daw it-tfal għax intom tfal. Iva, ma speċi inti meta tkun tifel, meta bniedem tiksuba tipprova teħolit. Mhux hekk. Iġifri għalek kienet tkun stretta b'tali mod li mlaqas kienet it-tina differ. Però, if it's not needed, ma kienet it-tina differ. Però, mbagħad jekk inti bżonn xi ħaġa kienet it-tik naħseb li dej sieħa. Iġifri e fulan. Ekku, ekku. Tkellmu straight. Ġoen, jekk ittara, nsellmulek, grazzi tas-servizz. Eb sejt għamel.